Il-poplu huwa msejjaħ għal protesta nhar it-tnejn li ġej quddiem il-Parlament sabiex il-Maltin jerġgħu jingħataw is-saħħa li jixrilhom. Ħabar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-dawl tal-aħħar żviluppi li seħħew b'rabta mal-inkjesta Vitals fejn fost l-oħrajn ħareġ ċar li hemm akkużi seri fil-konfront tal-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Labor Joseph Muscat flimkien ma' deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali u eks Ministru Edward Cicluna li kellhom sehem fl-akbar skandlu li qatt ra pajjiż. F'indirizz li nazzjon Bernard Grech qal li l-poplu Malti u Awġi ma jistax jibqa' jdawwar wiċċu għal dawn l-iskandli. Matula ser intennu l-appell tagħna biex din l-inkjesta tiġi pubblikata mill-aktar fis. Issa iktar u iktar nafu sew min qed jiġi imressaq. Nafu l-akkużi. Nafu li l-akkużi huma mill-aktar serji u bla preċedent fl-istorja ta' pajjiżna. Bernard Grech fakkar li l-Gvern għandu jiddikjara x'qed jagħmel biex iġib lura l-400 miljun euro li nsterqu mill-barranin, filwaqt li jwarrab mill-pożizzjoni tagħhom lil dawk li huma akkużati kriminalment. Intennu wkoll bl-aktar mod ċar li Chris Fearn għandu immedjatament jirriżenja minn Viċi Prim Ministru. Robert Abel għandu wkoll minnu fih jirtira nomina ta' Chris Fearn għal Kummissarju Ewropew. Edward Cicluna għandu jirriżenja minnu fih minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali u mill-Bord tal-Gvernaturi tal-Bank Ċentrali Ewropew. Ronald Mizzi għandu jirriżenja minn Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi, kull minnu akkużat f'dan il-każ u jokkupa kwalunkwe kariga pubblika għandu jirriżenja li ma dik il-kariga. Bernard Grech fakkar li l-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm għalik u għal pajjiżna, lest li jiġielet għad-drittijiet ta' kull individwu, filwaqt li insista li f'dan il-mument għandu bżonn lil kull persuna warajh.